Panel. Għan introduċi il-panel, għanna mill-Alternativa Demokratika lill-Profs Arnold Cassola, hawnhekk lill-Marlin Pulicino, lill-Chris Said, lill-Franco De Bono, lill-Simon Buzuttil u lill-Debora Xkembri. Arnold? Eħlen, l-ewwel nett naħseb tajjeb li nsemmu nerġgħu l-affarijiet tajbin li ġabet ir-riforma. Li huma appuntu in-nuqqas tan-niġġis tal-karozzi tal-linja mhux tal-karozzi ħafna karozzi privati li iktar hemm fit-triq. Il-fatt li kif semma Chris il-fatt li nies b'diżabilità minn għandu problemi ta' mobilità jista' jitla' ħaġa li ma kienx hemm qabel. L-edukazzjoni tad-drivers. Il-problema bdiet meta titla' inti fil-karozza tal-linja u sib driver bl-edukazzjoni jgħidlek good morning sir, imma meta tinżel imbagħad jgħidlek good afternoon sir. Għax kun għaddejt sa tgħid iddur ma' nofs Malta. U il-problemi tal-arriva, naħseb mhux aħna hemm bżonn ngħidulhom, għalhom il-bieraħ is-CEO tal-arriva David Martin li f'konferenza stampa qal 79% tar-rotot kellhom jinbidlu qatt ma stennejniha. Jiġifieri d-dibattitu li kellu jsir naħseb kien ċar, naħseb Malta kollha taqbel u naħseb anki ġo qalbu Austin Gatt jaqbel li ma rnexxitx kif kellha suppost irnexxi. Li żball kien fil-fema tiegħi u fil-fema anki tal-Alternativa li meta ġew biex jagħmlu l-brief għas-sistema l-ġdida, l-għane u lini kien li jitneħħu s-sussidji u jitnaqsu. Allura x'ġara? Ingħata brief biex innaqsu l-karozzi tal-linja u minn 500 saru 300. U biex innaqsu x-xufiera li niżlu wkoll minn 500 300. Dan fisser li mbagħad għadna nġonġu r-rotot, irħula ma' xulxin, u allura iddur ma' nofs Malta. Jiġri dan huwa l-iżball ewlieni, l-iżball ta' Austin Gatt kien li reaġixxa għax kieku kien nidhem b'mod umli qal isma' skużawni, żball jgħid, veru, se nipprova nirranġa. Naħseb li dak l-atteġġament kien ikun in-nies kienu jifmu aktar. Imma meta inti tgħid isma' le, jiena sejjer norqod, anzi saf kemm straħajt urqatt, eċetera. Dak huwa kien żball enormi, issa hemm bżonn li l-affarijiet isiru b'mod li s-sistema tat-trasport f'Malta tkun frekwenti, pruntwali u regolari. Biex nagħmlu dan, però se noħorġu ħafna flus iktar fuq dak li sar, imma xi ħadd irid jieħu responsabilità ta' din. U fuq din mozzjoni kellha valur u kellha sens. Għaliex intom il-brief li tajtu ma kienx biex jaqdi l-poplu, imma kien propju kif qal il-kollega tagħna fuq il-konsultazzjoni il-professur Cassola biex intom tnaqsu s-sussidju. Intom l-interess tagħkom mhuwiex kif ħa taqdu liċ-ċittadin, kif ħa tagħmlulu ħajjaħjar, imma kif ħa taraw biex tagħmlu biex issolvu l-problemi finanzjarji li ħloqtu intom. Huwa Marlin xogħol il-pig, ir-riżultati fl-ekonomija. Ir-riżultati fl-ekonomija. Kieku din id-dej nazzjonali Chris, id-dej nazzjonali Chris. Il-60% ir-riżultati Okay. Kemm nistgħu nġibu iktar ċertifikati? Kemm nistgħu nġibu iktar tawtuma tajbisna prefirhom? Marlin u Chris, ma tikkwalifikawx bħala xufiera tal-arriva, għax m'intomx edukati ħafna tħallu li nitkellmu. Jiena naqbel ma' Simon li u ma' kulħadd li ridu naslu biex ikollna sistema li hija tajba. Però skużani, suppost sar ix-xogħol qabel, suppost saru l-programmazzjonijiet, suppost inġabu l-konsulenti, dan kollu sar ħażin. U xi ħadd irid iwieġeb ta' dan politikament u qudiem in-nies. Issa mhux bil-forsi irid jitkeċċa xi ħadd u ridu nirriżenjaw għax il-Labour Party huwa daqsxi opportunist ukoll kif qed jgħid kulħadd qattu kwieti sew qabel ħassoltu ħassoltu nirrappreżentaw nofs il-poplu. Tiegħek ċans Mali. Arnold,
tridu toħorġu bil-proposti għal l-alternativa. Nista' niġi biċċi minn quddiem għax aħna minn 1992 l-ewwel programm elettorali dejjem għandna trasport qed ngħidu ma jistax ikompli u mhux imur niddefendi lix-xufiera kif ġieli tagħmlu kontu tagħmlu f'li modi li jġibu ruhom b'mod ma tantx tajjeb man-nies u mor nibilluhom bħala partit. Okej, Franco, a sekonda mor ubliet. Jekk joġobkom. U qed ħallat li xhur. Xaħat irid iwieġeb, xaħat irid iwieġeb politikament ta' żbalji li saru s-sa. Jiena naħseb li għadna m'għandunajniex bil-kriżi li hemm bħalissa fil-grupp parlamentari nazzjonalista. Mill-kliem li smajt issa li jgħid id-Dr. Gonzi. Jiena rajt l sfida kbira fil-Parlament illum kif tkellem Dr. Gonzi fej sfida, mhux biss lilek Dr. Benċini li l-bira ktib artiklu eċċellenti fit-Times fejet ġustament li din hija mozzjoni kontra individwu u mhux kontra il-kollettività tal-kabinet. L-istess għala Dr. Franco De Bono u l-Prim Ministru llum mar fil-Parlament u għamilha ċara għalilhom din hija responsabilità kollettiva u min se jivvota, se jivvota fuq ek. Għan nisimaw jgħajda, għan nisimaw jgħajda. Għan nisimaw jgħajda, di bis. U terġat kompli. Le, u terġat kompli, għan nisimaw. Maġala, xej, maġala. Iktar gravi għalija kienet propju dikjerazzjoni li ġibtu issa, anteprima, ġdida li għadek mħattint Norman u dim il-parlament, meta il-Prim Ministru metin sejtu sejġib Franco De Bono. Għallek daka, issa naraħ fil-ġranet li ġejjin. Issa l-importanti nal-ittita. Ma kiex ħajkel mefuqna. Dini frazi t-iċet ċar li fil-grupp parlamentari nazjonalista memx iktar dik laqda. U min kien jgħid dik il-ħrafa, ek it-tella wieħed ngħid tal-alternativa jkun hawn l-instabilità, il-ġraja ta' min toff fin-98. U llum fej għandek erba fil-Partit Nazzjonalista, mhux Franco De Bono, għandek il-Rigo, għandek il-JPO, għandek il-Taltarxina u Jasmine, ok? Darba wieħed, darba ieħor, qed iżommu lil gvern dejjem ċerti l-argumenti lil gvern dejjem on tender hooks, il-pajjiż qed ibati minn dawn l-affarijiet interni li biex imbagħad inkunu fair. Franco De Bono, kull suġġett li jtella huwa ġust meta jsemmi li x-xandir għandek in-Net Television u Super One 24 siegħa kull jum jiddottrinaw in-nies, għandu raġun li hemm żbilanċ ix-xandir. Meta jgħidlek meta qed jitkellem dwar affarijiet il-finanzjament tal-partiti, għandu raġun li m'hemm l-ebda assolutament accountability. Jiġifieri għandu raġun. Però xi kultant ma tiġik id-dubju. Franco De Bono, din qed jagħmilha għax issa ħarġulu lil Delija fuq l-istess distrett. Ma tarax, mela ħawwiex bil dawn huma in-nies jistaqsu. Għax jiena naħseb li l-argumenti tiegħek huma verament tajbin u kollu. Importanti li kif qal Arnold u tajjeb wieħed tieħed jgħidha, l-istabilità li huma tittiġi mill-kabinett. Qed ngħid sewa. Imma biex ma naqdux minn dan. Ma tgħidux iktar li jekk jitla tal-alternativa jġib l-instabilità. Biex ma għax l-instabilità qed jiġibuha in-nies fih dan il-pijar. Għax ġaba minn toqgħod. Forse mentix. Allura tistgħu ħana bdaċċa tistgħu tivvutaw ukoll għal tielet partit għax mhux se jiġi plejsa koalizzjoni Arnold, konkludu. Dawn xi affarijiet żgħar dwar l-arriva irridu jsiru dawk l-istudji li ma sarux dwar it-traffic flow fil-għodu n-nies minn fejn jitilqu biex imorru għax-xogħol eċetera. U wara li jkun sar dan inkunu nistgħu nirregolaw it-traffiku kif suppost. U t-tieni punt suġġeriment lil Prim Ministru naħseb li f'dal ġranet u llum għamel żball, għamel bħala l-frezzant li ħaġa li kienet tolqot individwu għamilha ixu nazzjonali. Rabat kollox mal-kollettiv. M'għandikx tagħmel hekk sur Prim Ministru. Dik kienet mozzjoni ta' sfiduċa f'persuna, ma kellix tkun f'kulħadd, l-ewwel m'għandu jiġi l-ġid ta' kulħadd u l-lobbiet interni li hemm fil-Partit Nazzjonalista kjoġbok ma nixtuhomx fuq il-pajjiż.